Meta twieled Ġesu f'Betlehem tal-Ludija fi żmien is-Sultan Erodi, xi maġi mill-Lvant ġew Ġerusalemm jistaqsu: fejn hu dak li twieled Sultan tal-Lut? Għax rajna l-kewkba tiegħu tila u ġejna nqimuh. Is-Sultan Erodi sema bihom u tħawwat hu u Ġerusalemm kollha miegħu. Ġabar flimkien il-qassisin il-kbar u l-kittieba kollha tal-poplu u rid jaf minn għandhom fejn kellu jitwielet il-Messija. U huma qalulu f'Betlehem tal-Ludija għax hekk inkiteb mill-profeta: u int, Betlehem, art ta' Ġuda, le, m'intix li żar fost il-bliet il-kbar ta' Ġuda, għax minnek joħroġ mexxej li jira il-poplu tiegħi Iżrael. Erodi mbagħad sejjaħ lil maġi bil-moħbi u tkixxef bir-reqqa kollha minn għandhom iż-żmien li fih deritilhom il-kewkba. Bagħathom Betlehem u qalilhom: morru, staqsu sewwa għat-tifel u meta ssibuh ejjew għajduli ħalli jien ukoll niġi nqimu. Dawk wara li semgħu lis-Sultan telqu u wara il-kewkba li kienu raw tila bdiet miexja qudiemhom sakemm waslet u waqfet fuq il-post fejn kien hemm it-tifel. Kif raw il-kewkba intlew b'ferħ tas-sew kbir. Meta imbagħad daħlu d-dar u raw li t-tifel ma' ommu Marija, inxteħtu fl-art iqimuh, fetħu t-teżori tagħhom u offrewlu rigali, deb, inċens u mirra. Imbagħad, billi kienu mwissijin f'ħolma biex ma jerġgħux imorru għand Erodi, telqu lura lejn qarthom minn triq oħra. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. Jekk Ġesu huwa tassew dak li jistqar li hu, l-iben etern ta' Alla u s-Salvatur tad-dinja, għaliex mhuwiex magħruf minn kulħadd, mod speċjali minn dawk li jisimgħu il-kelma tiegħu u jaraw il-ħidma tiegħu. Ġwanni l-Evanġelista jgħidilna li meta Ġesu ġie fid-dinja, id-dinja ma rfitux u lanqas niesu ma laqgħuh. Fi Ġwanni kapitlu 1 versi minn 10 sa 11. Ġesu twieled fl-oskurità. Kienu biss ir-rajja umli li jarfuh fit-twelidu. Xi irġiel orrif ukoll sabu t-triq tagħhom lejn Betlehem biex jagħtu qima lil dan ir-re ġdid ta' Iżrael. Dawn l-irġiel ma kinux minn Iżrael imma stranġieri. Probabbli li kienu qraw u ddiskutew dwar il-profezziji messjaniċi u kienu ħerqana biex jaraw dan ir-re messjaniku jidher. Alla igwidhom permezz ta' stilla straordinarja matul id-deżert għal belt ċkejkna fejn Ġesu kien twieled. Fil-għaġġ tagħhom għall-għarfien ta' Alla huma b'mod liberu telqu kollox, djarhom, il-post fejn kienu joqogħdu biex ifittxu jaqtaw dan il-għaġġ. U fis-sinċerità ta' tfittxija tagħhom huma wasslu għas-sors vera tal-erf tas-sew li huwa Ġesu Kristu, id-dawl u l-erf ta' Alla. Meta huma sabu ir-re li kien għadu kemm twieled, b'umiltà tawh qima, adurawh u offrewlu rigali li kienu tassew jixirqu lil-re.
kien li anqalhom għal din it-tfittxija għar-Re Messjaniku. Il-fidi fil-weda ta' Alla li jibgħat Salvatur, Re li kellu jistabilixxi saltna ta' paċi u ta' ġustizzja. Il-fidi huwa don li Alla fil-libertà tiegħu jagħtina. Huwa permezz tal-għajnuna tal-Ispiritu Santu li jmexxi l-qalb u jiftaħ l-għajnejn tal-moħħ tagħna biex aħna narfu, naċċettaw u nemmnu il-fidi li Alla ġie biex jirrivelalna. Bil-fidi, ir-rieda umana u l-intellett jikkoperaw mal-grazzja. Li wieħed jaraf u li jintaqa' ma' Ġesu Kristu huwa li wieħed jaraf lil Alla b'mod personali. Meta dawn l-irġiel orrief intaqgħu ma' Ġesu u maraw il-pjan li Alla għandu għal-ibnu l-Ażiż, ir-Re u s-Salvatur, mhux biss għall-poplu Ludi, imma wkoll għan-nazzjonijiet l-oħra kollha. Il-mulej Ġesu ġie mhux biss għall-Lud imma wkoll għall-pagani. Għalhekk kulħadd huwa mistieden li jaraf il-verità u l-paċi dejjema ma' Alla. Ejjew nitolbu llum li l-Lud u l-pagani jisibu lill-mulej u s-Salvatur fil-vjaġġ tal-ħajja tagħhom. U inti twassal id-dawl ta' Ġesu lil dawk li tintaqa' magħhom permezz tax-xhieda tal-ħajja u tat-testimonjanza tiegħek. Mulej Ġesu Kristu, aħna nirringrazzjawk li int rid tiġġib is-salvazzjoni lin-nazzjonijiet kollha. Għamel li l-Evanġelju tas-salvazzjoni ikun imxandar fin-nazzjonijiet kollha fi żminijietna u lil kull persuna fuq il-wiċċ tad-dinja. Għażiża Marija, Om tiegħi tas-sema, għallimni int kif għandi nkun xhud vera tal-ferħ tal-Evanġelju ma' dawk kollha li l-mulej jogħġbu jlaqqani magħhom. Amen.